Kit Cremona ta' 35 sena li joqgħod il-belt inżamm arrestat wara li l-bieraħ ġie arrestat wara li allegatament fil-Marsa tajjar pulizija li ma kienx qiegħed xogħol. Huwa ġie arrestat mill-pulizija wara li ġrew warajh bil-karozzi minħal qormi sarħa ġdid filwaqt il-pulizija li ttajjar sofra ġrieħi ħfief. Kollox Cremona jinsab mixli bi 18 l-akkuża fosthom li ma ħarisx il-kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti u li jinsab riċediv. Fil-qorti d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u talbet li tiġi indirizzata għal problema ta' droga li għandu l-imputat. Raġel minn Marokk kien taħt arrest wara li wieġeb li mhux ħati ta' traffikar ta' ħaxixa. Huwa ġie arrestat il-bieraħ fl-ajruport malli wasal f'pajjiżna allagatament ġor kilo u 700 gramma kannabis. Huwa kien ġej minn Spanja u fil-qorti qal li m'għandu ebda indirizz fiss għalhekk inżamm taħt arrest. Mara ta' 50 sena li toqgħod li klin ingħatat sentenza ta' probation wara li ammettiet li aktar kmieni dan ix-xahar ikkommettiet ser aggravat. Il-qorti semet li l-imputata kienet lesta biex tammetti ħtija l-akkużi tagħha, intqal li għandha vizzju ta' droga u għandha bżonn lajnuna kif ukoll li bħalissa għandha kawżi oħra miftuħa kontrija. Il-qorti tat lill-imputata sentenza ta' probation għal sentejn u ordnat li tikseb lajnuna sabiex teleb il-problema ta' droga. Ġiet imwissija wkoll li jekk ma tobdix l-ordnijiet tal-qorti se ssib ruħha f'sitwazzjonijiet aktar diffiċli. Mark Gatt ta' 40 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li jeddet u ħepp għall-ġenituri tiegħu. Fil-qorti nstema li dakinhar tal-allegat reat il-pulizija marru fuq il-post u l-imputat allegatament ħalef li se joqtol il-missieru u għamel hekk ukoll anke fl-istqarrija li tal il-pulizija. Id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għax argumentat li Gatt m'għandux residenza fissa u semmit ukoll il-biża ta' intraġġ tal-provi. Joseph Saliba ta' 25 sena li joqgħod li mqabba nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' attentat ta' serq. Il-qorti semet kif huwa koopera mal-pulizija tant li ta' isem ta' persuna oħra involuta fl-allegat reat. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest hekk kif spjegat li l-provi kollha ġew ippreservati fl-investigazzjonijiet tal-pulizija, iżda l-prosekuzzjoni stqarret li hemm biża' ta' intraġġ tal-provi għalhekk Saliba nżamm arrestat.